Meta ntbagħat jippreżenta mozzjoni bħala parti mill-kampanja tal-Partit Nazzjonalista biex jiddefendi lil min kontinwament jagħmel attakki personali inkluż b'mart u tfal, id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi tax jifhem li xejn ma jkun kuntent jekk l-attakk personali li tant nies isofru ikun fuqu. Qed nifhem sew li m'għandek ebda problema li kieku xi ħadd joħroġ il-ħajja personali tiegħek hemm għandha news value. Dependi x'inhi jiddependi xi tkun. Din ma kienitx l-uniku inkonsistenza ta' Azzopardi. Ġurnalisti oħra nnotaw kif Jason Azzopardi mar jitkellem kontra l-mandat ta' sekwestru meta hu stess mar jirrapporta ġurnalista lill-Pulizija. Ġurnalista li mhux irrapportat gideb dwaru iżda marret tistaqsih il-mistoqsijiet. Mistoqsija l-Jason, ġimgħa ilu inti ċempilt il-Pulizija biex jagħti passi kontra ġurnalista. Vera tlabt apoloġija u rtirajta. Però ma tasibx lew problema ta' kredibilità f'dal-klim li qed tgħidu llum mal-azzjonijiet tiegħek ta' ġimgħa tgħidu. Ġifieri ma taqbilx li ssir Iżda l-ikbar inkonsistenza nnota l-Partit Laburista li wieġeb fi stqarrija. Qal kif il-mozzjoni ta' Jason Azzopardi u l-Partit Nazzjonalista ma tinkludix it-tneħħija tal-libel kriminali, anke jekk il-Partit Nazzjonalista tkellem ħafna favur il-libertà tal-espressjoni. Se jkun il-Partit Laburista fil-Gvern li jiddikriminalizza il-libel fuq il-ġurnalisti f'liġi li se titressa quddiem il-Parlament u kif imwiet fil-programm elettorali tal-Partit Laburista sostna l-Partit Laburista. Il-Partit Laburista nnota li l-fatt li fil-mozzjoni tagħha l-Oppożizzjoni ma tressaqx it-tneħħija tal-libel kriminali kif wiet 24 siegħa qabel il-kap tal-Oppożizzjoni. Turi li l-mossa li qed tagħmel biex jitneħħa s-sekwestru mhix mossa li ġejja minn konvinzjoni imma biss reazzjoni fjakka biex jaqbżu għal persuna li xerret il-mibeda fost il-Maltin u l-Awċin.